Ftit sigħat il-pulizija arrestat is-suspettat taqtil li seħħ it-tnejn wara nofsinhar fit-Triq Ross f'San Ġiljan. Fil-fatt, brabta ma' 8 omiċidju tas-sena, il-pulizija arrestat 3 Rumeni. Dawn għandhom 31 sena, 32 sena u 35 sena rispettivament. It-tlieta filgħodu is-sit1.com.mt żvela l-aħbar esklusiva li l-pulizija arrestat l-allegati aggressuri ftit sigħat wara li kien seħħ dan l-omiċidju. F'dan l-omiċidju telef ħajtu b'daqqa ta' sikkina Joseph Rivas, Ingliż ta' 44 sena li kellu ċittadinanza kemm Brittanika kif ukoll Rumena u kien jgħix ir-Rumanija. Wara li attakkawh l-aggressuri telqu minn fuq il-post, il-vittma ittieħed l-isptar Mater Dei għal kura, iżda miet ftit tal-ħin wara. Sorsi qalu lil One News li l-vittma kien involut f'xi ċrieki tal-prostituzzjoni. Intant il-pulizija qalet li 3 irġiel qed jinżammu fil-lokab tal-pulizija fil-kwartieri ġenerali fil-Furjana għal aktar stħarriġ. L-inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Dan l-arrest ikompli x-xejra li kull qtil li seħħ fl-aħħar 4 snin ġie solvut u tresqu nies il-qorti biex affaċċjaw il-ġustizzja.